38 pazjent ieħor fiequ mill-COVID-19 f'pajjiżna. Dan ifisser li ssab kollox 82 persuna rkupraw minn dan il-virus. Dawn il-persuni li fiequ issa se jqattaw ġimagħtejn f'iżolament. Dan ħareġ mill-aħħar bulettin mediku li preżentat il-professur Charmaine Gauci fejn ġie spjegat ukoll kif l-aħħar 24 siegħa saru 1022 swab test li minnhom irriżultaw 13 il-każ ġdid ta' COVID-19 f'Malta, b'hekk it-total issa tela għal 412. Fost dawk li riżultaw pożittivi kien hemm anzjana ta' 96 sena, healthcare worker mill-Isptar San Vincenz u mara Maltija ta' 46 sena li kienet ilha bis-sintomi mis-6 ta' April. Ma kienx qiegħda taqdi nies f'ħanut tagħha, però kienet qiegħda tagħmel id-deliveries fid-djar. Din hija xi ħaġa li hija importanti ħafna aħna li dejjem nafukom kemm huwa importanti li kwalinkwa shopping li jew tmorru għalih intom jew inkella tirċivuh id-dar jew tħalluh f'ġemp għal jumejn ħalli jekk ikun hemm ċans li seta' ġi minsus minn persuna li għandu l-virus u ma tkunx ħasel idejh hemmhekk inti l-virus imut. Però wkoll jekk inti tkun ħatużhom importanti ħafna li dawn l-items kollha tax-shopping inti timsaħhom sew bilma bis-sapun u hekk aħna nkun tista' tneħħi il-mikrobi minn fuq dawn l-oġġetti. Aħna wkoll imma f'dan il-każ qegħdin f'komunika ma' din il-pazjenta biex hi tkun tista' tgħaddilna wkoll informazzjoni lil min għamlet id-deliveries ħalli bekk aħna nkun nistgħu nikkomunikaw ma' dawn in-nies u narfuhom bis-sitwazzjoni ħalli jista' jkunu ma wkoll jinżammu f'kwarantina manka jekk iżviluppaw xi sintomi dawn naqbduhom mill-ewwel. Fost il-każi ġodda hemm 4 każi ta' immigranti li jgħixu fiċ-ċentru miftuħ f'Ħalfar li ilhom ġimgħa u nofs f'lockdown totali fl-istess ċentru. Is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika tat ukoll ħarsa lejn statistika li tagħti stampa ta' kif qed tiżviluppa l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna. Kollox qed jindika li huma l-irġiel li l-aktar qed jinstabu pożittivi għal COVID-19, l-etajiet l-aktar komuni ta' persuni li nstabu pożittivi għal coronavirus f'Malta huma dawk ta' bejn 30 u l-34 sena. L-istatistika wriet li l-aktar każi pożittivi f'Malta qed jiġu minn residenti fin-nofsinhar tal-pajjiż. Il-Professur Gauci għalqet il-bulettin mediku b'dan il-messaġġ. Ejjew nikkontrollaw din is-sitwazzjoni, ejjew nieħdu ħsieb saħħitna, nieħdu ħsieb il dawk l-anzjani u n-nies li għandhom mart kroniku biex aħna ngħinuhom fil-bżonnijiet tagħhom ħalli huma jkun jistgħu joqogħdu d-dar u joħorġu biss għal vera bżonnijiet tagħkom. Nappellakom stay home, stay safe. Kien Kutajer, Net News.